It-tibdil fir-regolamenti tal-Frontex ser jingħataw importanza speċjali mill-Presidenza Ewropea tal-Polonja. Dan intqal mill-ambaxxatur Pollak meta kienet jindirizza dialogu pubbliku organizzat mill-Music fuq il-programm ta' ħidma u l-prijoritajiet tal-Polonja waqt din il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. L-ambaxxatur Pollak sostna li pajjiżu ser jaħdem biex jiffinalizza it-tibdil neċessarju sabiex il-Frontex tgħin lil dawk il-pajjiżi bħal Malta li qed jintlaqtu ħażin mill-kriżi bl-emigrazzjoni. Id-dialogu pubbliku ġie indirizzat ukoll mill-Viċi Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin Tonio Borġ li esprima t-tama ta' pajjiżna li l-Presidenza Pollakka tiftaħ id-dibattitu fuq il-burden sharing b'tali mod li din tkun verament qed tirrifletti s-solidarjetà Ewropea bejn il-pajjiżi kollha. Il-Ministru Borġ laqa' b'sodisfazzjon l-intenzjoni tal-Presidenza Pollakka li tipprovdi l-għajnuna neċessarja lill-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq biex jgħaddu mit-tranzizzjoni demokratika. Waqt id-diskors tal-ftuħ il-kap tal-Music Vanni Xwiereb sostna kif dawn is-siċċur li ġejjin il-Presidenza Pollakka ser timplimenta l-programm ta' ħidma mifruxa fuq 18-il xahar infassla mad-Danimarka u Ċipru.